Għalkemm rajna żieda fin-numri, rridu nassiguraw li x-xogħol infrastrutturali jlaħħaq mad-domanda u jsir b'mod aktar ippjanat. Saħaq dan Tony Zara, il-President tal-Assoċjazzjoni tar-Ristoranti u l-Lukandi, kif indirizza l-MHRA Malta Hospitality Forum u spjega li dan hu forum fejn fih il-Gvern u l-Oppożizzjoni jisimgħu lill-stakeholders u n-negozjanti kollha, dan apparti li jkunu jistgħu jisimgħu il-viżjoni tagħhom fejn jidħol dan il-qasam tant importanti. Illum għandna il-National Forum li din nagħmluha darba kull sena. Aħna bħala organizzazzjoni inħossuha importantissima din il-laqa għax iġib flimkien il-gvern, iġib flimkien l-oppożizzjoni, iġib l-stakeholders kollha flimkien u allura nkunu nistgħu nisimgħu dak illi ġara, dak illi qed jiġri u dak illi nixtiequ jiġri. Tony Zara qal li jiddispjaċih immens meta jara nuqqas ta' pjanar li eventwalment jaffettwa kemm ristoranti u anke lukandi anke meta wieħed iżomm f'moħħu l-kwalità ta' turist illi rridu li pajjiżna jattira. Apparti minn hekk b'ċertu xogħlijiet qed jinħoloq ukoll inkonvenjent kemm għat-turisti u anke għar-residenti f'okkażjonijiet bħal tuħ ta' dawl u żbroff ta' dranaġġ. Tony Zara spjega li x-xogħlijiet huwa tajjeb li jibdew, madankollu jrid li jsir pjan konkret ta' meta u kif isiru dawn il-proġetti, speċjalment xogħlijiet li jsiru fil-peak season, b'riżultat li t-turisti jkollhom jgħaddu minn toroq magħluqa u jesperjenzaw sfidi li ma jistennewx waqt il-vaganza tagħhom f'pajjiżna. Ix-xogħol tal-infrastruttura infatti ġara għax l-infrastruttura ma kienitx qed iżżomm mal-pass maġġel tal-iżvilupp tal-industrija u tan-nies li ġew joqogħdu Malta. U allura inti għandek l-infrastruttura illi għandha bżonn upgrade qawwi. Issa l-upgrade qawwi ikun aħjar jekk isir iktar ippjanat u jekk lajna triq naqlawha darba ma naqlawx tieni darba u t-tielet darba u jekk nista' jkun dan isir fl-off-peak bejn Novembru u Marzu. Jiddispjaċini nara xi minn daqqiet li Novembru Marzu ma jsir xejn u mbagħad jibdew isiru f'April, Mejju u Ġunju. So daqsxejn iktar planning, daqsxejn iktar konsentrazzjoni nistgħu insolvu ħafna mill-problemi li jaqla l-infrastruttura. Intant f'dan l-istess forum imtella mill-MHRA tkellem ukoll ix-Shadow Minister għat-Turiżmu Mario De Marco illi fost l-oħrajn tkellem fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol carrying capacity dan wara li l-Partit Nazzjonalista ser inniedi studji f'kull lokalità f'Malta u Għawdex sabiex ikun studjat kemm jiflaħ kull post minn turiżmu sa bżonnijiet infrastrutturali. Mario De Marco spjega kif il-Partit Nazzjonalista b'dawn il-proposti ser ikun qiegħed jiffoka fuq it-turiżmu sostenibbli, turiżmu li jrendi aktar mingħajr il-bżonn li jinħolqu piżijiet li jbatihom il-poplu u l-pajjiż. Dan apparti li wieħed kif il-Partit Nazzjonalista ser ikunu koll lest jaħdem mal-imprendituri sabiex ikunu jistgħu joffru l-aqwa servizz possibbli.